L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia ġie ppreżentat b'manifest ta' ħidma favur persuni transgender sabiex jgħixu ħajja ugwali bħal kull persuna oħra. Il-manifest li ġie ppreżentat minn Louisa Grech wara ħidma bejn l-Għaqda Drakma u l-European Network of Parents huwa proġett tas-sena li jkonsisti minn esperjenzi ta' ġenituri kemm Maltin u anke barranin li għandhom tfal u żgħażagħ transgender. Grech spjegat kif qatt hawn pajjiżi li ma jaċċettawx persuni transgender tant li jekk juru x'inhuma lanqas biss jingħataw kura f'pajjiżhom. Ir-riċerka qiegħda torina li minn età żgħira ħafna it-tfal ġifieri ta' sentej, 3 snin, anki kważi mitwelidi juruk li qegħdin iħossuhom differenti minn dak li twildu fih huma nfushom ġifieri. Hija ħasra li ħafna mill-pajjiżi li konna qegħdin naħdmu magħhom, mhux kollha, ma ftit minnhom u nafu b'ħafna oħrajn li setgħu ikunu magħna fil-fatt, li dawn naqqas biss għandhom vuċi fil-pajjiż tagħhom. Kien għalhekk li ħassew il-bżonn li pajjiżna jibqa' miex il-qudiem favur persuni transgender biex fl-ebda mument ta' ħajjithom ma jiġu mwarba għax juru kif verament iħossuhom. Malta naħseb hija waħda mill-aħjar li hawn. Hemm ċerti affarijiet żgħar pereżempju bħal kodba fl-iskejjel li għadhom daqsxejn il-bot u anki forsi il-toys għax aħna qegħdin anki nissuġġerixxu li t-toys ikunu ishom unigender, fimt? Mhux li bil-forsi li jkunu heterosexual kull darba. Imma waħda ħafna mill-pajjiżi ġifieri li għażam għandhom. Minħat jew l-Speaker wieħed li dan il-manifest se jkun qed jitpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra tad-Deputati biex jassigura li kull persuna f'pajjiżna tgħix l-aqwa ħajja possibbli.